Ġimgħat wara li nfetħet l-ewwel ambaxxata Maltija fl-Amerika Latina, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch żar il-Brażil fejn kellu numru ta' laqgħat uffiċjali ma' diversi ministri tal-Brażil. Huwa kellu messaġġ ċar li Malta tixtieq tkompli tejjeb relazzjoni bilaterali tagħha mal-Brażil. Waqt din iżjara uffiċjali il-Ministru sostna li jekk il-ġimgħa d-dieħla pajjiżna jingħata l-fiduċja biex iservi fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda ikun jista' jservi f'din il-fora tant importanti mal-Brażil matul is-sena d-dieħla u bekk ikun jista' jikkopera fuq materji importanti fejn jitlu il-paċi u s-sigurtà internazzjonali. Id-diskussjonijiet fil-Brażil ħarsu lejn il-possibilitajiet biex fi żmien li ġej jiġu firmati n-numru ta' ftehimiet li bihom igawdu iż-żewġ popli. Fost l-oħrajn fil-jum li ġejjin se jiġi firmat ftehim biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni fil-qasam tat-turiżmu u b'mod partikolari fid-dawl li ħafna studenti Brażiljani jiġu Malta biex jistudjaw l-Ingliż. F'dawn il-laqat illi kelli fosthom il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin mal-Ministru tal-Ekonomija u mal-Ministru tat-Turiżmu semmejna r-relazzjoni li diġà għandhom iż-żewġ popli, negozji varji. Imma kif nistgħu nkomplu nkabru jekkux pereżempju l-istudenti li jiġu jitalmu l-Ingliż f'pajjiżna, jekkux il-kummerċ li diġà jeżisti fejn għandhom x'jaqsmu prodotti tal-ikel u anke setturi oħrajn, imma anke fil-qasam tas-servizzi. L-Aġent Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Brażil qal li huwa ta' privileġġ u onur li Malta għażlet lil Brażil bħala l-ewwel pajjiż fejn se jkollu rappreżentanza fl-Amerika Latina.